Dina fl-economics aħna ngħidula a positive supply shock. Jiġifieri inti flok tixxokkja negattivament l-ekonomija, bħal meta kien jola l-prezz taż-żejt pereżempju, ħadd ixxokkja l-ekonomija pożittivament. Din hija l-fehma tal-kap tad-Dipartiment tax-Xjenza Bankarja u Finanzjarja fl-Università ta' Malta, il-Professur Joe Falzon dwar il-pjan tal-Partit Laburista għall-qasam tal-enerġija. Ir-roħs medju fil-kontijiet tad-dawl se jkun ta' 25%, iżda l-Professur Falzon jirrimarka kif mal-100,000 familja, jiġifieri 7 minn kull 10 familji f'pajjiżna se jkollhom roħs ta' 30%. Jekk għandek kont ta' 300 euro, ħajġi kont ta' 100 euro, ġifieri 1/3 inqas u xek, 30% kważi. Jiġifieri dak għal-100 euro inti tista' tużah biex tixtri affarijiet oħrajn, għat-tfal tiegħek jidnaf. Allura dak il-100 euro flok imur għall-Ena Malta u għax-xiri taż-żejt, eċetera, imur f'affarijiet oħrajn. Allura jintefqu fil-ħwienet, jiġġenera aktar ġid. B'dan il-pjan in-negozji f'pajjiżna se jsiru aktar kompetittivi, jgħid il-lecturer fl-Università ta' Malta, u għalhekk ikunu f'pożizzjoni li jimpjegaw aktar ħaddiema. Il-kumpaniji tal-esportazzjoni, il-manifattura u l-hotels u l-restaurants ikollhom spejjeż inqas. Ġifieri jekk għandek kont 400 ħadħallas 300 u għandek 100 inqas, dik il-100 ħad tkun aktar profitt inqas spejjeż. Dik il-100 inti ħajkollok aktar profitt, tkun tista' timpjega aktar nies u tiġġenera aktar ġid fl-ekonomija. Il-pjan tal-Partit Laburista l-Enerġija jaħseb biex apparti 77 miljun euro fis-sena li se jiffrankaw il-familji u n-negozji jibqa' mal-110 miljun euro. Parti minnhom se jagħmlu tajjeb għall-investiment privat, iżda l-bqija se jgħinu lil-Ena Malta biex toħroġ mill-problemi finanzjarji li tinsab fihom. Dejn kollu tal-Ena Malta ħajinqata' kollu fuq medda ta' żmien. Ena Malta għandha 800 miljun dejn bħalissa, kważi falluta, rating agencies naqsula rating xi darbtejn. Ġifieri dina fuq medda ta' żmien dan id-dejn kollu ma jibqax hemm. Allura d-dejn nazzjonali kollu jonqos. Iżda l-Professur Joe Falzon l-akbar vantaġġ tal-pjan tal-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija huwa t-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies l-aktar ir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta. U punt importanti naħseb mill-att uman li peress li il-fuel oil ma jibqax, heavy fuel oil ma jibqax jintuża, li huwa l-aktar fuel li jniġġes, imma ħanużaw il-gas li huwa jniġġes ftit jew ħafna inqas. Allura min joqgħod madwar il-power stations, il-Marsa, l-Ħamrun, il-Vgura, Marsa Xlok, Żejtun, dawn in-nies li din jibatu mill-asma u hemm ħafna nies ukoll tfal bl-asma kronika u anke min għal ħares qatt min jaqbdu kanser, dawna mill-att uman ma jibqgħux hemmhekk.